Ħbieb, sena ġdida opportunità għal titjib li aħna il-kol nkunu aħjar, li natu l-aħjar għall-Eżistana, għal-Malta u Għawdex. Irridu pajjiż lest li assisti, lest li nsostu lil-ħaddiema, lill-anzjani, lill-familji, lill-żgħażagħ, il-preżent u l-futur, l-tfal tagħna, l-trabi tagħna. Ma rridux ninsew il-kisbiet tagħna. Sena ġdida tina lok għal aspirazzjoni biex niksbu aktar. Nawguralek sena ġdida mimlija memorji sbieħ, sena mimlija bużanzi u drawwiet li jsawru l-identità ta' dan in-nazzjon tagħna. Nawgura sena ġdida lilkom il-kol. Sena ġdida mimlija barka, risq u għena. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-awguri tiegħu għas-sena ġdida. Huwa qal il-missjoni tal-Partit Nazzjonalista hija li tkun offruta alternattiva fejjieda li twellet ħajja aħjar għal kulħadd fosthom mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li jimmiraw xogħlijiet ta' kwalità kif ukoll li tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Insaħħu l-impenn tagħna għal stabilità ekonomika li toffri serħan tal-moħħ għal kulħadd. Nibqgħu sodi fl-impenn tagħna biex bil-fatti inħarsu l-ambjent nadif u estetiku tagħna, insaħħu il-benesseri soċjali u nżommu l-ogħla standards ta' governanza. Apparti dan, il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li trasforma il-pajjiż skont il-prijoritajiet tan-nies fejn in-nies ikunu tassew il-prijorità u li tissaħħaħ id-demokrazija. Id-demokrazija tfisser it-tmexxija favur il-poplu, mhux favur l-interessi tal-ftit kontra il-ġid komuni. Li nagħtu widen u nagħtu każ il-leħen tal-ħafna, mhux l-influwenza tal-ftit ta' ġewwa. Il-viżjoni tagħna hija wegħda ta' integrità li nibnu mill-ġdid il-fiduċja li tnaqret fl-istituzzjonijiet. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal li l-ħidma tal-partit immexxi minnu se tibqa' tinsisti għal pjan strateġiku biex f'pajjiżna jkunu eliminati il-problemi tal-għoli tal-ħajja. Aħna għandna dan il-pjan u rridu nwettquh dan il-pjan. Pjan li se jkun qed jagħti kwalità ta' ħajja aħjar lil kulħadd. Il-mudell ekonomiku tagħna huwa mudell li minnu jgawdi kulħadd. Iservi biex tiċkien u mhux tikber il-qasma bejn minnu għani u minnu fqir. Anzi, naslu meta neradikaw il-faqar, naslu meta neliminaw l-iskjavitu modern, meta ħadd ma jibqa' tallab f'pajjiżu, meta l-ekonomija taħdem għalik u mhux int taħdem għall-ekonomija, meta tgħix komdu u seren u mhux tibqa' tissielet biex iġġebbet id-dħul tiegħek sal-aħħar tax-xahar. Huwa saħaq li l-kunċett ta' ċelebrazzjoni ġdida iġġib fostna l-aspirazzjoni għal bidla l-aħjar sabiex titjieb il-ħajja ta' kulħadd. Bosta jagħmlu riżoluzzjoni li huma jkunu protagonisti ta' din il-bidla l-aħjar, kemm għalihom u kif ukoll għal dawk ta' madwarhom. Is-sens ta' sena ġdida iġġib emozzjoni ta' tama u kuraġġ. Sena ġdida kisbiet ġodda. Permezz tal-politika aħna lkoll bħala poplu, il-Partit Nazzjonalista, nistgħu nwettqu kisbiet kbar. Kisbiet kbar li se jkunu qed iwasslu għal ħajja aħjar f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif is-sena 2024 hija sena mimlija avvenimenti fosthom is-sena li timmarka s-60 sena mill-kisba tal-indipendenza, kif ukoll 20 sena mis-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Hija wkoll is-sena li matula se jsiru l-elezzjonijiet sabiex ikunu eletti il-membri parlamentari Ewropej, kif ukoll il-kunsilliera lokali. Din is-sena wkoll se nkunu qegħdin neleġġu mill-ġdid ir-rappreżentanti tagħna fil-Parlament Ewropew. Fil-politika tal-Partit Nazzjonalista mhux biss f'dan l-ambitu hija msejsa fuq politika li aħna l-iżgħar stat membru iżda għandna l-kredenzjali kollha li nkunu mal-kbar għax aħna kbar. L-istess ukoll dis-sena se jkollna l-opportunità li neleġġu l-amministraturi lokali. Il-Partit Nazzjonalista jemmen fis-sussidjarjetà għalhekk wellet u sostna il-kunsilli lokali. Nemnu fil-governanza lokali li l-politika lokali tkun viċin in-nies aktar u d-deċiżjonijiet jittieħdu l-eqreb possibbli lejn in-nies. Bernard Grech qal li huwa fi dmir ta' kulħadd li jikkontribwixxi biex pajjiżna jimxi l qudiem iżda huwa dritt ta' kulħadd li jintlaħaq bil-politika ġusta ta' fejda.